naħseb illum il-Prim Ministru għana b'moċċar illi huwa kredibli dak illi beda jgħid, naħseb illi bħal dejjem kien ikkonvinċenti fis-sens illi anki pereżempju fejn tidħol il-kumpanija illi qed jakkużawh illi għandu l-baqla ma wkoll. Baqa jgħidu sostni illi jekk huwa l-akkuża tisarraf realtà jiġifieri insibu ħadi u jirraġenja. Mentri minna ħal-ħala il-kap tal-oppozizjoni baqa jdur mal-lewza u ma għalinna xejn dwar dan. Bħala d-dibattitu kien kontrollat fl-opinjoni tiegħi veru tajjeb miż-żewġ organizzazzjonijiet universitarji. Nixtieq ngħid ukoll li napprezza li ċerti mexxejja li ħadu sem fid-dibattitu llum kienu pożittivi fil-mistoqsijiet li saqsewhom u napprezzaw ukoll li tmexxija u anke proposti li għandu għall-futur li ġew proposti u anke ġifieri matul il-kampanja elettorali. Naħseb li l-istudenti qed ikunu on the forefront tal-manifest. Semmejna tal-masters, tal-PhD li naħseb hija il-ħolma ta' kull student li jkompli jistudja biex to gain knowledge and also to gain a better career. Kien wieħed tajjeb ħafna, il-mistoqsijiet li ġew imresqa kienu punti validissimi li xtaqt forsi jsaqsu xejn tal-istudenti fl-affarijiet ċivili il-progress li sar min-naħa tal-pajjiż għax daw m'għada pitada ħajkonna forsi l-familji tagħna li ħajaffettwaw l-ideoloġiji tan-nies li nkunu qed ngħixu madwarhom. Konvinċenti u le naħseb il-proposti mresqim il-Partit Laburista kemm illum u kemm fil-kampanja minn bdiet elettorali kienu konvinċenti daqsxejn iktar minn ta' proposti ta' partiti oħra għas sempliċi raġuni li kien hemm f'din leġislatura li sar il-maġġoranza tal-wedi li saru qabel l-elezzjoni tal-2013 ġew imwettqa b'mod tajjeb. Smajna anke ħafna dwar tkabbir ekonomiku, anke proposti ġodda miż-żewġ naħat. Il-Gvern jidher li l-proposti dejjem kienu costed min-naħa tiegħu min-naħa l-oħra sal-lum stess l-oppożizzjoni tidher li żbalja dwar dan ukoll. Bħala student kemm taħseb li hu importanti li proposti bħal dawn jiġu studjati b'sens u b'realtà? Jien naħseb li l-proposti jiġu studjati jkunu kostitu għal fatt li juri li dak li ħajmur jivvota inkluż l-istudent ikun jaf għal xiex ħajvvota. Juri li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista mhumiex kosti u huma bla doċ li juri li anka dan il-punt der ukoll fil-deċiżjonijiet li jieħu bħala Partit Nazzjonalista li jieħudhom bla doċ u fil-mument li tal-prova li jkollu il-Partit Nazzjonalista inkluż Simon Busuttil dan jaħrab minnu. Al kontrarju ta' Joseph Muscat u l-Partit Laburista li rajna li bħala studenti aħna għandna nafdaw għal fatt il dak li wieħed fejn jitlu speċjalment l-edukazzjoni studenti wettqu u jitkellem ċertu tip ta' konvinzjoni li aħna jekk imorru nfittxu r-riżultati li jitkellmu fuqhom daw il-kampanja insibuhom u mhux biss nitkellmu bl-addoċ u fl-arja. Il-fatt li l-ekonomija tibqa' il-punt ewlieni tal-Partit Laburista li jkompli jkabbar sabiex ikompli jwettaq u jagħti lil dak l-individwu għall ġustizzja soċjali u għall komplement tas-soċjetà.